L-uġieħ ta' ras hija waħda mill-aktar kundizzjonijiet komuni li jaffettwaw lill-popolazzjoni, inkluż f'Malta. Dan qaluh it-tobba fl-MRTCM, il-Mediterranean Regional Center for Traditional Chinese Medicine. Fil-fatt qalu li bejn 15 u 20% tal-Maltin jesperjenzaw uġieħ ta' ras. Din il-kundizzjoni taffettwa aktar lin-nisa milli lill-irġiel u l-aktar li tolqot huma adulti bejn 18 u l-55 sena. Minħabba fekk, l-MRTCM inawgura servizz ġdid tal-minibati bl-uġieħ ta' ras li juża tekniki Ċiniżi flimkien mal-mediċina tal-punent. It-tabib ewlieni tal-Gvern u konsulent kirurgu Mr. Clarence Potch għalli l-għanu li joffru kura aktar kompleta u personalizzata sabiex titjieb il-kwalità tal-ħajja. Hemm ħafna modi u kif daw ħajtrattaw il-pazjenti. Waħda minnhom hija l-acupuncture. L-acupuncture nafu li huwa metodu ta' trattament magħruf li huwa effettiv u kif qed qabel kumpliment mal-servizz ta' mediċina nofru aħna dawn ħajjejnu l-pazjenti tagħna. Għal-iżda li parti importanti mill-kura hija wkoll il-prevenzjoni li tinkludi irqad ta' kwalità, attività fiżika regolari, dieta bilanċjata, idratazzjoni u rilassament.